jekk tisma' dal-podcast, tgħidu le ibni! Għandi ċertu challenge ġo fija li ngħid isma' irrid nasal iktar, dejjem irrid iktar, dejjem irrid nistudji iktar, dejjem irrid nkun aħjar. U hemm pedestal li jiena nagħmel x'nagħmel qatt ma ħanilħaq and that's okay for me. Jiena dejjem nittama li għall-inqas nasal tarġa jew żewġ turġien inqas minnu, u nkun kontent. Allura tfoliti hekk dejjem mhux differenti. Presso poco. Dak iż-żmien kienet diffiċli ħafna. Jiena ta' tifel li kont ġis ma rajtux hemm u panikjajt. Qed all right. Ħanaqbad u nitla'. Tlajt u bdejt immexxi l-orkestra. U kulħadd joxa u jitħaq u l-udjenza ċab-ċab. Qedlu leta. Għalli inti ħadd mexxija. Ara xa tagħmel jien mhux ħanitla' fuq dak il-podium. Inti ħadd mexxija. U dak il-ħin jisna ħadd nifs qawwi. Jiena dejjem ngħid li mexxej tal-orkestra huwa li jaqqat u li joħroġ l-imħabba minn dawk li qed idoqqu l-mużika. Ryan Paula Bela, il-mistieden li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.